Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ħabbar il-programm tal-attivitajiet tal-Festi tal-Indipendenza għal din is-sena li se jkunu imferxin ma' Malta u Għawdex, inkluż attivitajiet fuq il-fosos tal-Florjana bis-sem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Din is-sena ħajkunu ukoll qegħdin isiru il-Festi tal-Indipendenza bit-tema Kun il-Bidla. Il-ħadd 19 ta' Settembru fuq il-fosos tal-Florjana ħajkun hemm intervista minn ġurnalist ukoll għal kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn dan il-ġurnalist ikun jista' jistaqsih il-mistoqsijiet li jixtieq. Sabiex fl-20 ta' Settembru għal darba oħra fuq il-fosos tal-Florjana ukun hemm l-eluq tal-programm politiku tal-Indipendenza fejn ikun hemm diskors fost l-oħrajn tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn ikun jagħti wassal il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Madan kollu ħajkun hemm ukoll programm artistiku fejn ħajkun hemm il-Konkors Indipendenza Junior u l-Konkors Indipendenza li ħajkunu qegħdin isiru fi 17 u 18 ta' Settembru, kif ukoll hemm programm sportiv. Il-programm jinkludi għadd attivitajiet politiċi u diskussjonijiet bl-ewwel waħda se tkun is-sibt li ġej f'Marsa Skala, wara jsegwu attivitajiet fajn silem fl-Imqabba, f'Raħal Ġdid, f'Ħattart u l-aħħar waħda fl-Imsida. Nistidinkom sabiex tinaqdu magħna ħalli tagħmlu l-politika tagħkom fil-verament magħna u flimkien naraw il-pajjiżna ikollu l-bidla li tant għandu bżonn. Dawn l-attivitajiet se jsiru kollha skont il-protokolli tal-COVID-19 maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa.